U ddim l tal-ħajja rridu nkunu proattivi biex ma jbatix il-poplu Malti u għawċi. Waqt konferenza tal aħbarijiet indirizzata mill-kellim Ewlini tal-Partit Nazjonalista Peter Aġus u l-kandidati Jason Azzopardi u l Muscate, il-Partit Nazjonalista sema id-diversi spejjes li bħalissa et jaffaċjaw l-importaturi. Importanti li konċentraw kif nistaw nġibu l-bidla u nindorruzzaw il-problemi f'dan il-pajis billi natu soluzzjonijiet konkreti. Uwa kalkulat li fil-waqt illi 20% tal-prezz kem jieġi il-kontejner il-Malti, 20% iħallasom spejjes tal-ġar tal-merkanzija. Il-counterpart tijaw Belġjan 2%, il-counterpart tijaw Taljan 5%. Moral tal-istoria xinu? Il-Malti ma jistax l axħa għalli u għazvantagġat minħabba l-kost. Il-Partit Nazjonalista dejjem kien favur il-kommerċ, dawn ta' fuħ, Aħna dejjem ħdimna biex ikun hawn l imprenditori kienu l-industriju, ikun hawn small and medium sized enterprises, l-SMEs, u dan bil-fatti. Il-Partit Nazjonalista jti proponi font nazjonali ta' 40 miljon euro fis sena biex il-gvern jassisti l industrija lokali dan fil-waqt li nħolo in Intermodal Hub Internazjonali li jaqqat il-merkanzija trasportata b-modi differenti f-pajizna. Gvern ġdijt tal-Partit Nazjonalista ser juħol spazji għal ħazna ta' merkanzija disponibli għal industrija, imprenditori u SMIS lokali fil-waqt li timbena ekosistema aktar effiċjenti bejn operaturi tal-merkanzija tal-ajru u tal-bahar se jżid ukoll l-aċċessibilità għal prodotti u servizzi għawċin għal Maltin u dawk Maltin għal għawċin billi jonqsu l-ispejjeż għall-operaturi. Il-Gvern immexxi minn Bernard Greke se jinċentiva investiment fi pjattaformi diġitali komuni u aċċessibbli permezz ta' application programming interfaces għal industri, għal imprenditori all kifu kol, kifu kol, u għal SMEs kif ukoll għall operaturi fil-qasam u għall entitajiet governativi bħad-dwana kif ukoll għad-Dipartiment tal-Fat u Uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika. Il-Partit Nazjonalista ti proponi li modernizza dwana bil investi f'infrastruttura fizika u digitali aktar moderna. Eżid ir-riżorsi waqt li tejjeb il-kundizzjonijiet tal-uffiċjali ta' dwana fosthom li dawn isiru kol korpi dixxiplinarji se tissaħħaħ u koll infrastruttura lokali sabiex prodotti mixtrija u konsumatur malti b-mod digitali jaslu għandu bl-aktar mod effettiv u faċli u blin għaz inkonvenientu spejjes kem għal-konsumatur kif u koll għal Dan billi, jonqsu l spejjes relatati ma' trasport, titjib l-infrastruttura logistika, ikun inċentivat l-investiment faktar ċentri ta' distribuzzjoni u magni automatiċi għal-ġbir, kif u koll jiġu offruti inċentivi fiskali biex jiġu użadi mezzi ta' trasport li ma'